Fl-ewwel parti tal-quddiesa wara li ċ-ċelebrant jidħol fil-post il-qaddis fejn se jiċċelebra s-sagrifiċċju, tibda l-quddiesa permezz dak ta' dawk li ngħidulhom ir-riti tal-bidu, dawk li jintroduċuna għas-sagrament li se niċċelebraw għall-quddiesa. U l-Knisja tibda din it-talba tagħha propju bil-birrat tas-salib. Diġà semmejna s-salib li timxi warajh il-Knisja u s-salib li tinċensaħ fil-bidu tal-quddiesa bħala s-simbolu ewlieni, s-sinjal ewlieni tas-salvazzjoni tagħna. Is-salib li huwa dak li aħna nimxu warajh imma dak li jrid imexxina lejn il-ħajja ta' dejjem. Il-Knisja mbagħad wara r-ratt tas-salib isselmilna. Is-saċerdot isselmilna b'diversi modi billi jgħidilna ilmulej magħkom. Ja waħda mill-isbaħ tislimiet li jista' nisrani isellem biha lil nisrani ieħor għax tassew il-mulej huwa magħna, il-mulej li qalilna li huwa magħna dejjem sal-aħħar ta' żmien u allura din it-tislima u anke l-oħrajn li jixbħuha ifakruna f'din il-weda din il-garanzija ta' Ġesu li minkejja dak kollu li aħna ngħaddu minnu, minkejja dak kollu li aħna nsibu ruħna fih, huwa dejjem magħna sal-aħħar ta' żmien. U interessanti però li wara t-tislima eżatt il-quddiesa tistedinna biex aħna insaffu lilna nfusna. Is-saċerdot jgħidilna ħuti ejjew nar fuħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. U hawnhekk hawn żewġ punti li ta' min wieħed jirrifletti dwarhom. L-ewwel nett għandna l-istedina biex aħna nar fuħtijietna u se nitolbu maħfra tagħhom billi nistqarruhom u nitolbu wkoll għajnuna ta' xulxin biex aħna nissaffew qabel nibdew din iċ-ċelebrazzjoni li se taqgħadna b'mod intimu ma' Alla biex aħna tassew nkunu imħejjin għal din il-laqgħa tagħna miegħu. F'reliġjonijiet oħra jeżisti wkoll il-ħasil ritwali qabel jibda it-talb. Aħna m'għandniex il-ħasil ritwali bl-ilma, imma għandna din l-istedina biex nirriflettu dwar il-ħajja tagħna, naraw fejn inqasna lil Alla x'qed iżommna l-bogħod minnu biex aħna nkunu nistgħu nirċievu mingħand Alla l-maħfra u hekk inkunu mħejjin iżjed biex niltaqgħu miegħu wiċċ imwiċċ. Però interessanti wkoll li f'din l-istedina il-Knisja tagħtina ħjiel ukoll ta' dak li se jiġri. Aħna nitolbu maħfra tan-nuqqasijiet tagħna mhux sempliċement biex inkunu maħfurin, imma biex niċċelebraw il-misteri qaddisa. Il-kelma misteru hawnhekk ma tfissirx xi ħaġa li ma nifhimx, imma l-kelma misteru tfisser qed niċċelebra l-ġrajja, ġrajja mill-ħajja, mhux tiegħi, mhux tal-komunità nisranija, imma ta' Alla nnifsu, il-misteri qaddisa. U dan kollu għandu iħejjina biex aħna kemm jista' jkun nippreparaw ruħna anke d-disponibilità ġewwa fina ma tkunx disponibilità mifruxa imma tikkonċentrana kemm jista' jkun fuq din l-esperjenza divina li se ngħixu. Immedjatament wara l-maħfra ta' dnubiet billi nitolbu nistqar l-Alla jew nkellem forom oħra ta' atti penitenzjali, il-Knisja tistedinna biex aħna inroddu ħajr lill-Alla permezz tal-glorja dan l-innu liturġiku antik li jintuża fil-liturġija li ilu jintuża fil-liturġija għal mijiet ta' snin. Wara li aħna nkunu tlabna l-maħfra ta' dnubiet tagħna, il-Knisja tistedinna biex għal din il-grazzja kbira li qlajna li mhux biss il-maħfra ta' dnubiet imma ta' din l-istedina li Alla qed jagħmlilna biex induru lejh, tistedinna biex infaħħru lil Alla permezz tal-glorja. U l-glorja huwa innu antik immens fil-Knisja li ilu jintuża l-ħafna mijiet ta' snin biex ifaħħar lil Alla. Wara il-glorja li tingħat jew titkanta, il-riti tal-bidu jgħalqu b'dik it-talba ngħidulha t-talba kolletta li fiha il-saċerdot jiġbor it-tema, l-intenzjoni, is-suġġett ta' dik il-liturġija partikolari ta' dak il-ħadd partikolari f'isem il-komunità kollha. Normalment dawn it-talbiet huma maqsumin fi tnejn, ngħidu lil Alla dak li jagħmel magħna imma mbagħad inresqu qudiemu wkoll ix-xewqa tagħna għal din il-quddiesa partikolari. Din it-talba tagħlaq kważi dejjem
billi tgħidilna il-qudiesa kif qed issir. Il-qudiesa kollha. Din it-talba tindikalna din il-qudiesa kollha kif qed issir. Bibnek Ġesu Kristu Sidna l-ura indirizzata lill-Missier, bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Dan hu l-mod kif il-Knisja tiċċelebra l-liturġija tagħha. Mhux biss din it-talba imma l-liturġija kollha kemm hi tissir lill-Missier ima li aħna nagħtu lill-Missier bibnu Ġesu maqudin fl-Ispirtu Santu.